Bulettin ieħor l-istess diska. L-aħbarijiet fuq Television Malta darb'oħra bi propaganda sħiħa favur il-Gvern u rapportaġġ kontinwu ta' dan li jorganizzaw il-Ministru u Segretarji Parlamentari. Fil-bulettin ta' 8 ta' filgħaxija ta' 18 ta' Settembru, nofs il-bulettin kien kollu dedikata għall-attivitajiet organizzati mill-Gvern Laburista. In-nofs l-ieħor kien dwar aħbarijiet oħrajn lilin mill-politika u 5% biss dwar il-vuċijiet differenti minn tal-Gvern, inkluż dak tal-Oppożizzjoni. Infatti, l-ewwel rapportaġġ dwar dak li qalet l-Oppożizzjoni kien qabel ir-riklami bla kumment jew intervisti. Il-PBS irrapporta li l-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-attività f'ħattart wara li kien diġà xandar 5 kummenti minn membri tal-Kabinett u l-propaganda tagħhom inkluż żewġ kummenti tal-Prim Ministru. Nies viċin il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Television Malta qalu lil Net News li fil-waqt li t-talent fil-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS wieħed tajjeb ħafna li żbilanċ qawwi favur il-propaganda tal-Gvern u kawża tal-politika editorjali iddettata minn uffiċjali qrib Kastilja u l-Gvern Laburista.